Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U nagħti l-għodwa tajba lil kulħadd. Lilkom is-semmija li dal-għodu qegħdin issegwu dina l-Ewkaristija mill-kappella tal-Kurja. Jew ninaqdu flimkien hekk fil-bidu ta' dina ċelebrazzjoni nistidinkom biex bħala familja waħda nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna u ngħidu flimkien nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bil-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, illa li aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu il-kmandamenti tiegħek, ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mit-tieni ktieb tal-Kronaki. Meta miet Ġehojada, il-prinċpijiet ta' Ġuda marru jsellmu lis-sultan b'wiċċhom fl-art. U mbagħad is-sultan tom widen. Huma ħallew it-tempju tal-mulej Alla ta' missirijiethom u marru jaqdu ġbijat tal-għasera u l-idoli. U l-korla tal-mulej xelet kontra Ġuda u Ġerusalemm minħabba din il-ħtija tagħhom. U bat profeti biex ireġġawhom lura għand il-mulej, dawn widbuhom, iżda huma ma tawx widen. Imbagħad l-Ispirtu ta' Alla mela ruħ Zakkarija bin il-qassis Ġehojada u qam f'nofs il-poplu u kellimhom hekk. Dan jgħid Alla, għala qegħdin tiksru l-kmandamenti tal-mulej. Għalhekk ma tistgħux issibu r-risq. Intom tlaqtu lill-mulej u hu telaq lilkom. Iżda huma ftehmu bejniethom u bl-ordni tas-sultan ħaġġruh fil-bitħa tat-tempju tal-mulej. Is-sultan Ġowas nesa l-ġid ta' Ġehojada missier Zakkarija li kien għamel miegħu qatillu lill-ibnu li hu jmut qal ħajara l-mulej u jitlob il-kont hu. Ġara li feluq is-sena l-eżerċitu ta' Aram tela għal Ġoas, daħlu f'Ġuda u f'Ġerusalem u erdu mill-poplu l-prinċpijiet kollha tiegħu u batu l-priża tagħhom kollha lis-sultan f'Damasku. Għad li l-eżerċitu ta' Aram ġiebi ftit nies, il-mulej telaq f'idejhom l-eżerċitu kbir ħafna għaliex kienu telqu l-mulej Alla ta' missirijiethom. Bekk għamlu ħaq minn Ġoas. U wara li telqu minn ħdejh u ħallewh midrub sewwa, il-qaddejja tiegħu għamlu konfuffa kontrih biex jitħallsu minnu talli kien xerred demm bin Ġehojada il-qassis. U qatluh f'Sottu u hekk miet. U difnuh fil-belt ta' David, imma mhux fl-oqbra tas-Slaten. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. San responsorjali, it-tiba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. It-tiba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Għamilt patt mal-mażul tiegħi
ħlift lil David il-qaddej tiegħi, jien nagħmel li nislek jibqa' dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek flimkien, it-tieba tiegħi inżommu fuqu għal dejjem. It-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Nagħmel li nislu jibqa' għal dejjem. It-tron tiegħu ikun bħal jiem tas-sema. Flimkien, it-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Jekk uliedu jħallu l-liġi tiegħi u ma jimxux skont il-praċetti tiegħi, jekk huma jiksru l-liġijiet u ma jħarsux il-kmandamenti tiegħi. Flimkien, it-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Jien nikkastiga l-ħtijietom bil-virga u bis-swat il-ħażen tagħhom, iżda ma nwarrabx tjubiti minnu, ma niksirx il-kelma li tajtu, flimkien, it-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem. Ġesu Kristu għat li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanaw permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Mela f'dak iż-żmien Ġesu lid-dixxipli tiegħu qalilhom: ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobgħod il-wieħed u jħobb il-ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmell lill-ieħor. Mela ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Għalhekk ngħidilkom, tinkwetawx ruħkom għal ħajjitkom, x'se tieklu jew x'tixorbu, lanqas għal ġisimkom x'se tilbsu. Jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejn l-asafar tas-sema, la jiżiraw u lanqas jaħżdu u lanqas igezzu fl-imħażen. Madankollu missierkom li huwa fis-smawiet jitmagħhom. Intom ma tiswewx aktar minnhom u min minnkom bl-inkwiet kollu tiegħu se jseħħlu itawwar omru imqar b'jum wieħed biss. U għall-ilbies għalfejn qegħdin tinkwetaw ruħkom. Ħarsu lejn il-ġilji u l-għelieqi kif jikbru, la jitħabtu u laqas jinżġu. Madankollu ngħidilkom, lanqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk Alla jlibbes hekk imqar ħaxixa selvaġġa illi llum hawn u għadha tinxteħed fil-forn, kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna? U għalhekk toqgħodux tinkwetaw ruħkom u tgħidu x'se nieklu, x'se nixorbu, x'se nilbsu. Dawn huma kollha ħwejjeġ li jfittxuhom il-pagani. Imma missierkom li huwa fis-smawiet jaf li da kollu intom teħtiġuh. Mela fitxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u da kollu jingħatalkom ukoll. Toqgħodux tħabblu raskom għall-għada għax il-jum ta' għada iħabber rasu u għalih innifsu. Biżżejjed huwa għal-jum it-taħbit tal-ġurnata. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. It-tagħlim tal-Evanġelju jingħaddafna minn ħtijietna.
Il-Vanġelu tal-lum ifakkarni f'dik is-song If Tomorrow Never Comes. Hija song li kienet kantat mill-artist Garth Brooks f'Awwissu tal-1989. If Tomorrow Never Comes. Din is-song hija dwar wieħed li jagħmel lejl imqajjem, jaħseb x'jista' jiġri jekk hu imut għada, x'jista' jiġri. Il-maħbuba tiegħu beda jaħseb tkun taf li hu kien iħobbha. U jġib quddiem għajnejh ukoll barra l-maħbuba tiegħu lill-leżiż tiegħu illi ħallew din il-ħajja. Da kollu beda għaddej minn quddiem għajnejh matul il-lejl. U għalhekk f'dik il-lejla għamel weda miegħu innifsu illi kull jum jgħidilha lill-maħbuba tiegħu kemm hi importanti għalih. U ħada fuqu bħala weda hekk li hu jibda jgħidilha kemm inti importanti għalija fil-ħajja tiegħi. Dik hija song If Tomorrow Never Comes, imma mbagħad hemm anke proverbju filosofiku illi jgħid Tomorrow never comes. U dan il-proverbju mhuwiex xi proverbju ġdid, inna ħafna nużaw aħna, tħallix għall-għada għax għada jista' ma jasalx. Għada jista' ma jasalx. U llum f'dan il-Vanġelu li qrajna, il-Vanġelu ta' San Mattew smajna lil Ġesu jgħidilna tgħodux tħabblu raskom għall-għada. Jgħidilna x'il-jum ta' għada iħabber rasu u għalih ħalli ħajasal għada. Għax fil-verità meta jasal il-jum ta' għada ma jibqax għada, imma dak il-jum isir il-lum. U allura dan il-Vanġelu jgħidilna mela għejx il-lum, ħallik minn għada. Jgħidilna Ġesu illi għada u lidna ser isibu dik id-dinja illi aħna nkunu preparajnilhom illum issa li qegħdin ngħixu fiha. U għalhekk minflok ma ngħixu għax min jgħix fl-għada fil-futur ħafna drabi huwa dak il-bniedem illi jgħix f'ħafna tensjoni, ħafna preokkupazzjonijiet għaliex għax għada huwa question mark ma nafux x'sa jsir minna. U allura aħjar naraw il-uliedna x'nistgħu noffrulhom illum f'dinja fejn l-intelligenza artifiċjali qiegħda tieħu over, f'dinja fejn ir-robots huma ikkontrollati u ma kapaċi jagħmlu dak li jagħmel il-bniedem, aħna xi jeħtieġ li nagħmlu, aħna anki għalhekk niġu hawnhekk u nisimgħu l-quddiesa. Illa li aħna insara li nafdaw fil-providenza ta' Alla. U allura jekk illum qed nisma' il-kelma, illum il-mulej qed jgħid li afda fija. U Ġesu f'San Mattew għalilna illa għaliex ma tistax taqdi żewġ sidien, ma nistgħux nibqgħu aktar nippreokkupaw ruħna u ninkwetaw għal ħajjitna, jiġifieri x'se niklu, x'se nixorbu, x'se nilbsu. Jgħidilna biżżejjed ħares lejn l-asafar tal-ajru, biżżejjed ħares lejn il-ġilji tal-għelieqi. Meta tħares lejhom tinduna li hemm xi ħadd li qed ilibbishom, hemm xi ħadd li qed jieħu ħsiebhom. U allura ħanagħlaq hekk b'domanda. Id-domanda tiegħi hija din: jista' ikun lillum kif jgħidilna il-Papa Franġisku maħniex napprezzaw dak kollu minħabba li qegħdin ngħixu il-kultura tal-iskart u l-kultura tal-abbuż, u di fiha x'nifhmu ħafna. Jista' jagħti il-każ mela li aħna maħniex napprezzaw dak kollu
mela minħabba li qegħdin ngħixu l-kultura tal-iskart, il-bniedem qed jiskarta il-bniedem ieħor u l-kultura tal-abbuż, jew nħallu din il-kelma hekk tidħol fil-qalb tagħna. Ħuti eżis, permezz tal-Magħmudija Alla l-Missier laqana fil-pjan kbir tal-fidwa tiegħu. Nitolbuh jgħinna ngħixu kuljum fiduċja sħiħa fil-providenza tiegħu. Għalhekk illum nitolbu ngħidu Mulej, kattar fina il-fidi fik. Mulej, kattar fina il-fidi fik. Nitolbu għal-poplu qaddis ta' Alla biex ikompli jiċħad tal-idoli tal-flus u tal-ħakma u jżomm ħajja fih is-sejħa għal-qdusija. Nitolbu. Mulej, kattar fina il-fidi fik. Nitolbu għal-gbarat tad-dinja biex fil-waqt li jfittxu il-ġid tal-bniedem jaraw kif dan għandu jitqassam tajjeb ma' kulħadd. Nitolbu. Mulej, kattar fina il-fidi fik. Nitolbu għal-foqra biex il-providenza ta' Alla tgħinhom jgħixu id-diffikultajiet ta' kuljum b'tama sħiħa fit-tjieba kbira tiegħu. Nitolbu. Mulej, kattar fina il-fidi fik. U nitolbu għalina biex aħna nirbħu kull kompromess li tipproponilna id-dinja u naqdu biss lil dak li miet u l-xoxta għalina. Nitolbu. Mulej, kattar fina il-fidi fik. U Alla ta' tjieba bla tarf, il-ġisem ta' ibnek Ġesu permezz tiegħu tagħtina l-ħobs ta' kuljum. Għallimna nuru l-imħabba, il-providenza tiegħek lejn kull bniedem, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ejjew nitolbu l-aħwa ħalli dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla daw id-doni li qegħdin noffrulek tagħmilhom għalina ikel u sagrament. Ħalli bihom tajjixna u ġeddidna fir-ruħ u l-ġisem. U għamel li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfawhom lejn U il-mulej. niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xirqa li dejjem u li kull imkien irroddulek il-ħajr. Għati li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek il-ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk jew ninaqdu mal-anġli u mal-qaddisin li fis-sema jadurawk u jgħidulek.
Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ġesuha bil-ħobs. Għamel talba ta' ratti l-ħajr birek qasam newlulhom u qalilhom ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kla ġesuha l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr newlulhom u qalilhom ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha u għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. U dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sakemm tiġi fil-glorja. Walhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu, nofrulek mulej dan il-ħobs tal-ħajja u dan il-kalċi li salvana. Roddulek ħajra li xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja li hija mxerda mad-dinja kollha. Ftakar mulej fil-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Nitolbu għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton. Nitolbu għas-saċerdoti, għal-missjonarji u għal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħalhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll, għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli u ma' l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja u għamel illi magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu s-Santu, kull ġieħ, kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Jew l-aħwa issa ninġabru bħala familja waħda, jew nitolbu għal bżonnijiet ta' xulxin u ngħidu missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek ħlisna mid-deni, fit-tjieba tiegħek għatina l-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub imħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu li l-Apostli għattilhom ejjew għandi u jiena nagħtikom is-silien, nagħtikom il-paċi. Tħares lejn dnubietna ma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
واتيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيش والسلطن għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Bħalla huwa issa nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Amen. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Ħuti danu il-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jinaħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mullej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbinna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li hu jġibilna ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fos l-ħrajn semmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma' it-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-siliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-għinjena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marit iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk illi l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk illi l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu, wara 3 ijiem sabuh fit-tempju mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierak inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern.
kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, Silim għalik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana, Silim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nittniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħalina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Is-silim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistrieħu ma fil-paċi, ammen. litanija. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martiri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella is-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu, nitolbu għat lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk
illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ ġisem u bl-interċessjoni tal-imqassa glorjuża Marija dejjem Verġini, aħna nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonji. Irażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martiri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. u intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Najdu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Gibirhom Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha,
imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġin u Omm. Imbierek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.